23 ta' April 1998 il-Gvern jagħmel ftehim mal-kumpanija Cities Entertainment għal kiri tal-Caffè Premier fil-Belt Valletta. L-għada tal-aħħar elezzjoni ġenerali, il-Caffè Premier jagħlaq l-operat tiegħu taħt il-Librerija Nazzjonali. 4 ta' April 2013. Mario Camilleri, id-direttur ta' Cities Entertainment, jikteb lill-Prim Ministru u jitolbu laqa. Il-Prim Ministru iwieġbu dakinhar stess u jgħidlu li se jorganizza laqa fi żmien ftit ġimgħat. 17 ta' April 2013. Issir laqa bejn il-Prim Ministru u Mario Camilleri dwar il-Caffè Premier. 4 ta' Ġunju 2013. Il-Prim Ministru mitlub jawtorizza offerta inizjali ta' 350,000 euro li titla sa' 4 miljun euro. 25 ta' Ġunju 2013. Il-Prim Ministru ikun informat li l-Caffè Premier iridu 4.2 miljun euro. Jipproponi offerta ta' 3.5 miljun euro netti. 5 ta' Lulju 2013. Il-Caffè Premier jipproponi offerta ta' 4.48 miljun euro. 5 ta' Wissu 2013. Mario Camilleri jikteb lill-Prim Ministru Joseph Muscat u jiġġustifika t-talba ta' 4.2 miljun euro. Kif tixed din l-email, il-Prim Ministru Joseph Muscat japprova. 24 ta' Settembru 2013. Advisor OPM jinforma lil Mar Camilleri li l-Gvern kien aċċetta l-offerta ta' 4.2 miljun euro. 29 ta' Jannar 2014. Il-Gvern u l-kumpanija Cities Entertainment jiffirmaw ftehim li fih il-Caffè Premier jerġa' jsir tal-Gvern.